Dar Sawra fir-Rabat se tinbidel f'ċentru għat-tfal u żgħażagħ b'diżabilità wara li l-Arċidjoċesi ta' Malta għaddiet din il-proprjetà b'valur ta' 25 miljun euro lil Malta Trust Foundation għal 65 sena. Din id-dar li tmur lura s-seklu 17 u li sa ftit xhur ilu kienet isservi bħala dar tal-anzjani se terġa' tieħu l-ħajja kif iċ-ċentru Villa Bjanka l-ewwel ta' xorta tiegħu f'Malta għall mużika u l-arti se jitmexxa fiha wkoll biex tiġi indirizzata il-lista twila ta' stennija. Dan il-ftehim sar waqt ċerimonja fil-preżenza tal-Arċisqof Charles J. Scicluna u Chairperson tal-Malta Trust Foundation, il-President Emeritu Mary Louise Colero Preca. L-Arċisqof Scicluna tenna li hu ta' pjaċir tara proprjetà tal-Knisja tintuża bl-aħjar mod, meta l-għan ewlieni tagħha jkun skop soċjali, speċjalment biex tgħin lil dawk li għandhom bżonn l-aktar għajnuna. L-ewnet huwa mod kif aħna nivvalorizzaw il-patrimonju tagħna li ma nħalluhx jintilef, imma li nużawh biex jirrispondi għal xi ħaġa li huwa bżonn attwali. U fuq kollox huwa bżonn li jivvalorizza l-persuna, li jgħinha, imma wkoll li jagħtiha futur sabiħ. Huwa sinjal ta' tagħmel. Colero Preca deskrivit il-ftehim bħala wieħed storiku li se jpoġġi lil Malta bħala ċentru fil-Mediterran għat-tfal u għaż-żgħażagħ li minħabba l-isfond jew id-diżabilità tagħhom sabuha diffiċli jiżviluppaw il-potenzjal tagħhom. Il-missjoni tagħna hi li naħdmu biex komunitajiet ta' tfal u żgħażagħ vulnerabbli nkunu nistgħu ntuhom l-appoġġ li għandhom bżonn u l-familji tagħhom ħalli jkunu jistgħu jiksbu id-dinjità, jiksbu dik id-diċenza umana li tant hija bżonn u fl-istess waqt inwettqu il-valuri tal-ġustizzja soċjali. Min barra dan kollu l-medda kbira ta' art f'Dar Sawra se tippermetti lill-Fondazzjoni biex toħloq ċentru għal occupational therapy, intrapriża soċjali, swali għat taħriġ, petting farm u kamra multisensorjali. Eventwalment il-pjanu li jkun hemm ukoll appartamenti żgħar għal terapisti barranin tal-mużika u professjonisti oħrajn li jaħdmu fiċ-ċentru kif ukoll spazju għal workshops. Se jinfetħu wkoll kafetterija u restorant li se jkun finanzjarjament aċċessibbli għal familji u jitmexxew speċifikament minn żgħażagħ b'diżabilità. Din it-tieni darba fl-aħħar 5 snin li l-Arċidjoċesi qed tagħti proprjetajiet biex tgħin lill-NGOs biex ikomplu jagħmlu differenza tanġibbli fis-soċjetà.